kriżi kbira illi il-futur tagħha baqa' inċert. Huwa minnu illi issa li inti qed tiffaċċja l-kriżi tittara x'istrumenti sa tuża, naqqas jew ma tnaqqas it-taxxa, iżżid jew ma żżidx il-konsum, qiegħed tagħmel eċetera. Hekk stqarr il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna meta ppreżenta d-dokument ta' qabel il-budget. Dejjem isemmi s-surplus, is-surplus, is-surplus. Ħafna xebgħu jisimgħu bil-kelma surplus. Fi kriżi ma tistax toħlom b'surpluses u dal-affarijiet. Il-Ministru tal-Finanzi insista li mhux veru li f'Diċembru se jgħaddi kollox, b'referenza għall-aħbarijiet li qed joħorġu dwar il-vaċċin tal-COVID-19. Mhuwiex minnu li f'Diċembru is-soluzzjoni sibniha u allura ninsew kollox. Edward Scicluna qabbel id-daqqa ekonomika preżenti mad-dieta u s-sawm u minkejja li nieda l-pre-budget document ftit ta' dettalji dwar x'għandhom jistennew il-familji Maltin u Għawċin mill-budget li jmiss filwaqt illi qal li l-kalkoli għas-sena d-dieħla għadhom qed isiru. Għall-ekonomija tagħna. Għas-sena d-dieħla is-somma m'għadna nagħmluhom, id-deficit nafu li sa jarġa' jsir fl-2021. Hawnhekk il-Ministru tal-Finanzi kkonferma li s-sena d-dieħla se jerġa' jkollna deficit, iżda ma kienx ċar dwar l-introduzzjoni ta' taxxi ġodda. Fil-fatt Scicluna naqas milli jsemmi d-dettalji tal-miżuri li qed jipproponi l-Gvern Laburista. U allura fil-messaġġ illi inutili nidħlu fid-dettalji ta' kemm ħadu what and so on. Sa issa għadu mhux ċar jekk il-miżura tal-wage supplement hux se tkompli jew jekk hemm xpjan biex il-familji Maltin u Għawċin ikollhomx roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Edward Scicluna semma kif il-persuni f'riskju ta' faqar li fl-aħħar stħarriġ għal-2019 kienu jammontaw għal aktar minn 82,000 jistgħu jiżdiedu. Għaliex il-kriżi tweġġa u taffettwalek id-distribuzzjoni ta' dħul fil-pajjiż. U riżultat tagħha jista' jola il-persuni li qegħdin f'riskju ta' faqar. Intant, għalkemm ma tax dettalji dwar taxxi, il-Ministru tal-Finanzi saħaq li bla taxxi lanqas budget ma tista' tagħmel. Nafu kemm aħna kemm importanti li ddaħħal id-dħul għall-Gvern. Kien Kutajar, Net News.